Għadna kemm għamilna ġest tas-sew sabiħ. Għadna kemm xelna x-xema l-kol flimkien u żammejnija. U din ix-xema tfejnija meta bdiet tissemma l-kelma tAlla. Għax il-veru dawl hija l-kelma tAlla, il-veru dawl u Ġesu fl-Ewkaristija, il-veru dawl u Ġesu u Ġesu. Jien ma nafx tiftakrux fil-ma sagrament, fil-ma mis-sagramenti, fir-rejt tas-sagrament, mhux xi ħaġa li nżidu jew li nżejnu bija. Fir-rejt tas-sagrament hemm ix-xema, tiftakru fil-ma sagrament hemm ix-xema propju fl-ewwel wieħed. Is-sagrament tal-Magħmudija. Għalli ma raġuni. Għax ix-xema, il-blandun, huma s-sinjal ta' Ġesu. U meta aħna lqajna x-xema tixel f'idejna, qegħdin bħal xmon fil-Vanġelu tal-lum nilqgħu lil Ġesu. Mhux biss f'dirajna, imma f'moħħna f'qalbna fil-persuna tagħna. Dan hu l-ġest, din il-gandlora. Nilqgħu nerġgħu nġeddu il-fiduċja tagħna f'Ġesu u nġeddu r-rieda tagħna li nilqgħuh bħala d-dawl, bħala l-mexxej ta' ħajjitna. U għandna bżonnu lil Ġesu mod speċjali qalb il-ħafna ħsejjes, qalb il-ħafna vuċijiet li nisimgħu madwarna. Ma tafx x'inhi l-verità, ma tafx x'inhu sew jew x'mhux, ma tafx x'inhu tajjeb jew ħażin, m'għadniex nafu x'inhu tajjeb jew ħażin. Mhux hekk, kulħadd għandu dritt jgħid tiegħu bir-raġun, però l-opinjonijiet diversi joħolqu konfużjoni, joħolqu diffikultà għalmenu f'liema direzzjoni għandna nieħdu biex il-ħajja tagħna, il-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna tkun ħajja mimlija, tkun ħajja mdawla, tkun ħajja sabiħa. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu tal-lum, meta għandna dawn iż-żewġ anzjani, dawn iż-żewġ profeti, xmun il-ġust bħal profeti tal-Antik Testament, hekk qalilna Dun Lawrenz il-bieraħ waqt il-lezzjo divina f'Tapinu. Bħal profeti tal-Antik Testament, xmun il-ġust. U għandna il-Vanġelu jgħidilna kienet profetissa, dawn iż-żewġ anzjani. Allura minn barra l-ħafna disturbi li jkollhom l-anzjani mhux hekk, l-anzjani jibdew jinsew, xi ftit Alzheimer, xi ftit dimensja, però l-anzjani huma nies li għandhom ftit esperjenza, jew forsi ħafna esperjenza, u għandhom il-kapaċità li jintuwixxu, għandhom il-kapaċità li jarfu dak li forsi iż-żgħażagħ jaħrabilhom, jibqa' dejjem fuq rashom. Dak li jiż-żgħar u ż-żgħażagħ ma jtofx l-importanza li jistħoqlu. Għaliex? Għax l-anzjana għadda minnu, l-anzjana għandha l-esperjenza. U dawn it-tnejn jarfu f'dik it-tarbija xi ħaġa kbira. Jarfu f'Ġesu id-dawl mhux biss ta' ħajjithom, interessanti, mhux biss ta' ħajjithom għax aħna drabi nfittxu s-sodisfazzjon tagħna, il-ġid tiegħi personali biex noqgħod sew jien, le ma dawn ħasbu fil-poplu kollu, dawl għall-poplu kollu, glorja għall-Iżrael, ħasbu fl-oħrajn, ħasbu fil-bqija tad-dinja, mhux fina nfusna biss. Forsi id-dinja dakinhar minkejja li kienet iktar fqira, kienet iktar ġeneruża minn tagħna. Forsi aħna llum iktar ħsiebna kif se nkunu sew aħna u dawk li hemm madwarna jħokku magħna ta' ma' ġembna u l-oħrajn ma tantx nagħtu kasom, l-oħrajn niġu naqgħu nqumu minnhom. Dakinhar kienet differenti. Kien hemm iktar interess fis-soċjetà in ġenerali, fil-bniedem in ġenerali, fil-futur. Tant ħaseb għal-futur x'mown il qallu issa u sejt tista' tħalli l-qaddej tiegħi imur fis-sliem skont kelmtek. Ma kellux il-problema u x'mown. Imma ħaseb għal-futur. X'mown kellu viżjoni li ma kienx magħluqa biss għall-preżent għal dak li qiegħed jiġri dak il-ħin, imma kien qiegħed jaħseb ukoll għal-ġejt tal-ġenerazzjonijiet futuri. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu allura illum illi jgħinna lilna li qegħdin hawn, lilna li nsar, li nerġgħu nġeddu x-xewqa tagħna li nilqgħu f'dirajna, nilqgħu fil-persuna tagħna lil Ġesu. Jalla inħallu lil Marija u lil Ġuseppi
Intom hawnhekk u xek dan il-katedral huwa dedikat lil Marija lil Madonna. Jalla nħallu lil Marija iġġibilna lil Ġesu. Poġġielna lil Ġesu f'dirajna kif poġġietu f'dirajn xmon. U jalla aħna wkoll inħossu dak li ħass xmon meta laqgħu f'dirajh. Inħossuha fil-qalb tagħna li verament Ġesu u t-triq, verament Ġesu u d-dawl, verament Ġesu u l-glorja u l-pejs, it-toqol, il-valur, dak li jurina minnu Alla tassew, dak li jurina lejn fejn aħna mexjejn u dak allura li jurina kull pass li rridu mmiddu f'ħajjitna.